Fl-Università ta' Malta hemm madwar 1000 student Awċi. Dawn l-istudenti jkunu komplew l-istudji tagħhom ġala darba jkunu gradwaw mis-sixth form Għawdex dik ta' CRMA Refalo. Iżda meta jiggradwaw forsi ftit huma dawk li jkunu jafu x'se jsibu u għal xi jridu jippreparaw meta jibdew jgħixu Malta. Dawk l-istudenti Awċin li jkunu temmew b'suċċess l-istudji tagħhom hawnhekk fis-sixth form Għawdex CRMA Refalo u jkunu ridu ikomplu bl-istudji tagħhom fl-Università ta' Malta, awtomatikament iridu jgħaddu din l-esperjenza il-bogħod mid-dar u mill-familja tagħhom. U dan sakemm ma jiddeċidux li jgħoddu jaqsmu bejn iż-żewġ żejjer ta' kuljum. Iżda kemm hija faċli jew kellha diffiċli li student ta' madwar 17-18 sena jadatta ruħ f'appartament ma' 3 jew 4 studenti oħra. Għalkemm l-istudenti Awċin ikunu serħu rashom milli sabu appartament fejn jikru jew inkella jkollhom appartament tal-familja, ftit jagħtu każ dwar l-indipendenza li f'daqqa waħda se jkunu akkwistaw. Indipendenza li ġib magħha responsabbiltà kbira. Iżda l-istudenti Awċin kif jistgħu jippreparaw lilhom infushom għal din it-tranzizzjoni? U propju ftit tal-jemilu iż-żgħażagħ tal-Oratorju Don Bosco temmew b'suċċess proġetti li lan tiegħu huwa li jħarreġ liż-żgħażagħ Awċin li jkunu ser jgħixu Malta minħabba raġunijiet ta' studju. Biex jintlaħaq l-għan tal-formazzjoni sħiħa taż-żgħażagħ fih dan l-oratorju, twaqqaf Kumitat taż-żgħażagħ biex bil-ħidma tiegħu iż-żgħażagħ ikunu ffurmati fil-valuri ta' responsabbiltà, tas-solidarjetà, tar-rispett, tal-ġustizzja, tal-imħabba u tal-ħbiberija sinċira. Tkellimna ma' wħud mill-istudenti li jipparteċipaw f'dan il-proġett. Proġett li fih ħadu sem total ta' 46 żagħżugħ u żagħżugħa u li jinkluda sezzjonijiet interattivi, diskussjonijiet, laqgħat u taħriġ teoretiku bil-għan li jagħti lill-Awċin il-ħiliet li għandhom bżonn. Iż-żgħażagħ kellhom l-opportunità wkoll li jieħdu sem f'events organizzati apposta f'kundizzjonijiet simili għal meta jkunu jgħixu f'appartament f'Malta. Ovvjament dan il-proġett għenni issa biex nara fina eżatt fejn sejra x'ħanamel u nkun iktar preparata x'għal ħajja Malta. Bħala student li diġa qiegħed fl-università, inevitabilment din il-ħajja diġa laqgħetni ma' ċerti sfidi li bil-proġett mingħajr kelli naffaċċjahom fis-sens qabel ma bdejt il-proġett. Però naħseb il-proġett għenni biex nagħmel dawk l-affarijiet li diġa qiegħed nagħmel Malta b'mod aħjar. Fis-sens kien hemm affarijiet li ftit ħsibt fuqhom kont nagħmilhom ma ftit ħsibt fuqhom bħal pereżempju il-tqassim tal-ħin, it-tqassim tal-flus, kif issajjar, kif tixtri xtiekol. Proġett għendi naraf li apparti vera niltaqgħu ma' ċertu sfidi li forsi studenti oħra Maltin ma jiltaqgħux magħhom, iżda proġett għendi naraf li din hija wkoll opportunità biex jiena nkompli nikber fil-maturità, fir-responsabilità, mhux biss bħala student Awċi ġewwa Malta, iżda wkoll l-ħajja adulta, l-ħajja futura. Il-mistoqsija iżda hija x'ser jiġri ġala darba jiġu wiċċ imwiċċ mal-isfidi. Taħseb li tkun l-aktar ħaġa diffiċli jekk ikollok issemmi li ħaġa waħda tgħid isma' dik il-ħaġa naħseb tkun l-ikbar sfida lija. Li toqgħod tgħix waħdek, jiġifieri naħseb jiena apparti li tkun qiegħda tgħix waħdek kultant tħossok naqra fis-solitudni jifhem. Qabel kien ikollok il-familja, il-ġen kollu madwarek, issa inti ħadkun waħdek, jiġifieri tittaraf biex inti l-ambjent li kienu kollok qabel tadattaħ għal ħajja ġdida li ħajkollok. Ma rridx nidher li qed nagħmel sforz biex inkun pożittiv, imma jien naħseb illi negattiv huwa pożittiv ukoll, fis-sens illi hemm affarijiet hemm l-isfidi bħal mejja s-solitudni li personalment affettwani billi noqgħod waħdi. Hemm pereżempju in-nuqqas ta' support min-naħa tal-familja, support ġifieri fiżiku li mhumiex fejnek. Imma fl-istess ħin dawn huma affarijiet pożittivi għaliex in the long run ħajjenu biex timmatura u tikber f'karattru li huwa indipendenti f'karattru li huwa jista' jgħix f'din id-dinja miġnuna li qed ngħixu fiha. Meta tlajt Malta, rid apparti l-istudju li jġib miegħu l-ħajja universitarja ukoll naħseb għal ħafna affarijiet oħra bħal huma l-faċenti tal-flet, it-tisjir, kif għandi nikkomunika ma' grupp ta' nies li nkun qed ngħix magħhom. Ir-riżultati tal-proġett ħiliet tal-ħajja indipendenti urew li l-maġġoranza tal-istudenti Awċin japprezzaw lill-familja aktar meta jibdew jgħixu Malta u jaħsbu li se jsiru aktar responsabbli u indipendenti.
92% tal-istudenti qalu li jmorru għawdex darba jew darbtejn fil-ġimgħa. 75% qalu li jikru appartament ma' ħaddieħor, filwaqt li 66% qalu li l-istipendju jista' jkun aħjar. 83% tal-istudenti qalu li s-sapport finanzjarju tal-familja huwa importanti ħafna. L-ewwel nett kienet esperjenza pożittiva ħafna. Is-servej sar fost dawk li ħadu sem. Tant kienet pożittiva l-esperjenza li huma stess qegħdin jissuġġerixxu, anzi jixtiequ li il-proġett jew xi ħaġa simili tibqa' ssir fuq bażi regolari. Ġifieri aħna lina dan kien qisu pilot project, ġifieri proġett pilota li qed nisma' ħanamluh din id-darba kellna l-fondi mill-Unjoni Ewropea. Nittamaw li jekk mhux aħna jkun hemm xi ħadd ieħor li jidħol għal proġetti simili l qudiem